Eluf ta' studenti mistennija jirċievu fuljett edukattiv dwar l-Ewro li sar mill-Bank Ċentrali ta' Malta f'kollaborazzjoni mad-Dipartiment tal-Kurrikulu. Apparti li l-Ewro hija l-munita ta' Malta, hija wkoll il-munita ta' 18 il-pajjiż ieħor Ewropew li huma membri tal-Unjoni Ewropea. Peress li hemm numru ta' studenti barranin ġejjin minn barra ż-żona Ewro li jattendu l-iskel tal-Istat, ilu jinħass il-bżonn ta' għodda edukattiva li tgħin lill-istudenti jiffamiljarizzaw ruhom ma' din il-munita. Għalhekk dan il-fuljett mistenni jwassal il-messaġġ tiegħu blużu ta' lingwaġġ sempliċi mejjun minn viżwali ċari. Dan se jgħin lill-istudenti jidentifikaw il-karti tal-flus tal-Ewro ġenwini u anke l-karatteristiċi fuq il-muniti billi jiffoka fuq it-tliet karatteristiċi ewlenin tas-sigurtà identifikati permezz tal-metodu Feel, Cool and Tilt. Waqt it-tnedija ta' dan il-fuljett li saret fil-Kulleġġ Marija Reġina fin-Naxxar, Jesmond Gatt, iċ-Chief Officer għal Banking Operations fil-Bank Ċentrali ta' Malta, qal il-Bank Ċentrali huwa konxu ħafna tal-irwol importanti tal-flus kontanti fis-soċjetà tagħna. Dana il-programm tkellimna mal-Education Department u tawna l-indikazzjoni li t-tfal ta' jew studenti li ġejjin minn pajjiżi barranin, speċjalment dak barra mill-Ewropa, tisibu diffikultajiet biex jifmu il-features tal-Ewro li jistgħu jgħinuhom jifmu jekk humiex autentiċi. Tkellimna magħhom u rajna li nistgħu nagħmlu nkunu tajnuna billi tajnihom dil-għodda sempliċi li twassal l-informazzjoni f'dan ir-rigward. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali fid-Dipartiment tal-Kurrikulu u t-Tagħlim tul il-ħajja, Stephen Kakija, irringrazza lill-Bank Ċentrali għal din l-inizjattiva li se tgħin mod speċifiku lill-istudenti barranin.